dejjem tgergilli bil-sinali li tattakka it-tfaltija jaqbsu jajtu inħoss moħħi ħajixpakka jħossni sejjer niġġennin din il-ħajja lejn u nara għadli jissa ġejja l-festa u rridek tbayyad li d-dara. Għaddila d-darħan bayyadlek biex ma narakx bil-geddum imma isli toqt ħdejja ħallissom li jissellum għadli jina pronta miegħek fittex jibda titleb żmien kif ċalaqna ftit l-amara kemm der kokroċ u irdien. Għaw trid tara l-mara tiegħi ħalsu draga bdiet iddur tajjeb tibża twerżaqtik bi bdiet issir minn kull kulur f'daqqa waħda mal-art waqgħat għax qabada ħass ħażin imma ċarrabtilha wiċċha wgħaddilha wara ftit ħin. Għalt li fittex ħudni l-barra u għamilli gostu i pjaċir kif appena il-bib taħna qudiemna der ġurdin kbir jiena u marti tlaqna niġru għax biżatu jimżajt ħanna ġaħanu tal-grocer kissirtlu kemm kellu bajt. Marti taħlet ġormatura kienet bil-pasti tal-ġam biġaħġieġa ċarteti dawirsina beda jinżam dit it-tajjar id-dem fuqi ġabset li l-qalsit u l-qmis in-nies tqabbatti ċemplunna ambulanza u qassis. Wara ftit ġiet l-ambulanza kemm jiġru morna l-isptar għamlu l-ponti ġojdejja warġajna lura id-dar. Id-dar ma rridx tidħolli bla jirtem ġabret ġirien jiena kelli ġlieda kbira mal-kokroċ u l-wirdien. biex ħlest mill-wirdin u l-kokroċ kemm ġiri fil-kmama ġrejt id-dar dorta toqba b'toqba lebda waħda ma ħallejt mill-ġirien u l-mara tiegħi barra smajt ħafna twersiq karozza li l-ġurdina fġed waqt li kien jaqsam it-triq. Issa l-moħna serraħna mil-kokroċ u mil-wirdin najdu grazzi tal-karozza tal-qatlinna l-ġordin jiena u marti tħadna ġewwa mal-ardejna it-tibjit ġid il-festa u gawdejnija u spiċċa kollox wiċċ il-ġid.